Irridu azzjoni kontra korruzzjoni. Irridu azzjoni kontra korruzzjoni. Din hija lajta ta' dawk li wieġbu għas-sejħa ta' Repubblika biex it-tlieta filgħaxija jidħlu l-belt jipprotestaw wara li fl-aħħar jiem ħarġu fatti ġodda relatati ma' korruzzjoni fil-proġett tal-Electrogas. Il-protesta kienet organizzata mill-Għaqda Repubblika u bdiet minn tarf Triq Repubblika u waqfet ftit aktar il-fuq fejn attivisti indirizzaw lil dawk preżenti. Il-President tal-Għaqda Repubblika Robert Acquerina fakkar kif hemm ordni tal-maġistrat inkwerenti sabiex issir investigazzjoni mill-ġdid dwar Grant u fakkar ukoll il-maġistrat kien ordna li minn barra proċeduri kriminali fil-konfront tal-Bank Pilatus kellhom jibdew proċeduri kontra 6 minn nies oħra, madankollu sal-lum tħarket biss persuna waħda minnhom kollha. Manuel Derija li wkoll tkellem waqt din l-attività qal li kull meta wieħed jixel bozza f'daru qed jinsteraq minn klikkata kriminali li għadhom sal-lum iħaxnu bwiethom minn fuq il-familji u l-ħaddiema Maltin u ħeġġeġ lin-nies iqumu u jaħsbu fuq lidhom. Minnaħa tagħha Ġoanna Aġus minn Occupy Justice qalet li l-ġustizzja ssir meta jinqabad kull min kien involut fl-assassinju tal-ġurnalista imma wkoll daw kollha li kienu involuti fi skandlu wieħed wara l-ieħor li ħarġu fl-aħħar snin. U fakret kif xandir pubbliku imħallas mit-taxxi tal-ħaddiem Malti qed ikompli jagħti xtur il-kriminali. Dak preżenti għajtu slogans fil-waqt li wħud kellhom f'idejhom posters b'messaġġi ta' protesta. Għadin l-attività attenda wkoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxone flimkien ma' numru ta' deputati u rappreżentanti oħra tal-Partit Nazzjonalista.